fil-Bombi kien l-aħħar minn sensiela ta' inċidenti ta' traffiku bil-karozzi tal-Arriva. Ix-xufiera għal kuntrarju ta' dak li qed jimplikaw l-Arriva qed jgħidu li t-trakkijiet tagħhom qegħdin f'kundizzjonijiet ħżiena. One News tkellem ma' xufier tal-Arriva dwar il-kundizzjonijiet tat-trakkijiet tal-Arriva. Aħna avżati għamlunna ġifieri laqat qabel illi jekk ikonna trak bil-ħsara, jekk konna trak bil-ħsara, nistgħu nirrifjutawh. Malli bdejna, mal-ewwel, jekk tirrifjuta trak, jgħidlek m'għandix xogħol għalik, tista' titlaq lem. Jew tieħdu jew titlaq lem. Dan ix-xufier jgħidilna li jekk imorru jilmentaw fuq problema li sabu bil-karozza tal-linja li jkollhom, ħafna drabi ma tittieħedx azzjoni. Jgħidulek isma' mbagħad narranġawh. Tmur l-għada bih sewwa it-trakk li inti tirrifjuta jaffitih il sieħbek stess, flaxija stess. Jgħidilna li n-nuqqasijiet u l-ħsarat fuq it-trakkijiet huma viżibbli bħal pjanċal barra, wipers ma jaħdmux u ħġieġ imxaqqaq. Jgħid it-Transport Malta għal kuntrarju ta' qabel mhux qed tieħu azzjoni dwar dan. Tajjer imqatta' ħassibu żgur. Tajjer imqatta' ħassibu żgur. Mhux l-ewwel darba jien kont b'tajjer bil-ħadid jidher. Mhux l-ewwel darba, issa dak huwa periklu għalija u periklu għan-nies. Dan ix-xufier jgħid li jridu joqogħdu bit-trakk li jingħataw anki jekk hemm problemi fih. Sallum stess kelli l-istess intervent. Trakk bla wiper, xieta nieżla fuqi, jqalli titissuqu bil-fors. Għalli dak għandna. Huwa qal li t-trakkijiet tal-Arriva ta' spiss qed ikunu bil-ħsara u ma jintużawx. L-ewwel darba li jibatuk id-dar jgħidulek m'għandniex xogħol għalik għax għandna ħafna trakkijiet bil-ħsara. Xi jfisser jfisser in-nies jitħallew jistennew fuq l-istage? Wendy, il-duties li aħna qasni kavverjaw ħajbatu n-nies. Dan ix-xufier isuq ukoll il-bendi basis li fi kliemu huma diffiċli ħafna biex jinstaqu. Għamel riforma falluta, sewwa nafa il-miljuni tal-liri u m'hemmx x'ngħid iżjed u sewwa infaqtu l-flus għal xejn. Infaqtu l-flus għal xejn. Daw kollha mit-taxxi tiegħi u tiegħek hija. Jirrispondi b'dan il-mod għad-dikrazzjoni ta' Austin Gatt li bir-riforma fit-trasport pubbliku spiċċaw il-bużullotti. Żmien il-bużullotti iżjed ngħidlek beda milli spiċċa. Żmien il-bużullotti beda. Għax il-bużullotti qed isiru issa riċenti. Illi bdejna mal-Arriva aħna.